Imma mhix xi motiva l-fatt li daħaj kisser partit jew li jien ma nistax inkun f'partit ma' xi ħadd li jirċieva l-Petrus. Ovvjament, mhux hekk tal-li daw inqabdu ibabsu fl-investigazzjoni stessu. Ġifieri kienet ċara li l-OPM kien imdaħħal u fil-qrib ħafna ma' Jurgen Fenekun. Ġifieri kienet sitwazzjoni inaċċettabbli serjament. U dik naħseb kulħadd fehma li qed nipprova nifhemu li nies bħal Fern, nies bħal Varist, Clifton, eċetera. Meta bdew jagħmlu pressjoni biex Muscat jitlaq. Sewwa, daw bdew jagħmlu għax bdew jibżaw li jekk jibqa' fil-kmand tal-partit il-partit ħajitkisser. Ma kienx hemm. Jew għax spiex taħassew li huma moralment obbligati li l-darraġa li fqulu. Hija kif nista' nkun iktar ċar. Joseph Muscat kriminalu. Ma jistax ikollok Prim Ministru. L-għażla tagħhom kienet ovvja li da kellu jitlaq, fimt? Ġifieri kif jista' jkollok l-inċentiv biex ikeċċuh x'kien li ma kinux komdi li jkollhom kriminal bħala mexxej kif qed tgħidlu inti, jew li jekk ħajżommu kriminali bħala mexxej mela ħajsir sfreġu mill-partit. Ħerġa spiċċaw fl-oppożizzjoni u xogħol kollu sa. Ma kienx biss konvenjenza politika, kienet the good thing to do li dan. It was the right thing to do, ma kienx konvenjenza politika u ġifieri kienet għażla morali. Eżatt, jiena dik il-mistoqsija kienet dik bażika, ġifieri kienet strateġija jew moralità. Le, ma kienet jien ma kontx din f'2019 jiena l-strateġija l-aħħar ħaġa li kont qed naħseb mhux inti rebelli. Anke rebelli l-istess u għana kellna l-emozzjoni tagħna ħerġin minn kull imkien dak iż-żmien u r-rabja tagħna kienet kbira ħafna u għana ġifieri. Kont titkellem ma' dar-rebelli f'dik iż-żmien. Ja mela żgur jiena ovvjament kont aggressiv ħafna u ġifieri huma thank you. Huma kienu iktar esperjenzati minni u setgħu jkunu iktar paċenzjużi u kawti. Jien kont ħafna iktar aggressiv ovvjament u li jien li kieku kien għalija kont immur inkaxkru l-barra letteralment u li ġifieri biex jitlaq minn Prim Ministru u kont nieħdu d-depo għalla jien stess u ġifieri inkaxkru jien stess kieku stajt. Ġifieri ma ġrax hekk ma ġifieri jew hekk qed jiġi investigat Muscat ma rridux jgħidulna l-pulizija nisperaw li iva huma. Il-bqija ta' taħdiriet x'kienu. Ġifieri dak iż-żmien meta intom kontu kif kontu tkomunika ma' xulxin bil-WhatsApp iċemplu xulxin. WhatsApp, emails, ifhimni, ma kontx privi tal-affarijiet interni li kienu jiddiskutu bejniethom u għax jiena ma kontx. Ma meta kont titkellem magħhom daw ir-rebelli, x'kienu jgħidulek? Le, ovvjament li Muscat ħajkollu jitlaq bil-fors hu. Ġifieri there was no discussion about it. Il-diskussjoni kien hekk kif ħajkollu jitlaq da. Ġifieri ma kienx hemm diskussjoni se nagħmlu, kollha nafu se nagħmlu dajri titlaq bil-fors kif ħajitlaq da. U sa jiġri wara. Kif ħajitlaq u se nagħmlu biex innatfu u nirranġaw kollox wara. Ġifieri hekk biss konna qed naħsbu aħna. Ġieli kellimt il-Fern fuq dak l-episodju, tiftakar meta nsejt fejn kienet jagħmel l-aħħar mass meeting hawn Muscat, isu kienet jagħmel isu l-Victory Tour jew mhux Victory Tour ma taf kif isu il-farewell tour. U kienu ma' Muscat. U kien hemm fuq palk minnhom kien hemm Fern, Muscat u Robert. U Muscat qabdhom idejhom itnej u li Mhux hekk, eżatt. Ġieli tħaddit fuq dak l-episodju ma' Fern.